Kien hemm emozzjonijiet kbar fil-bidu tal-kumpilazzjoni dwar it-traċedja ta' Jean Paul Sofia, eżatt malli wieħed mill-akkużati, Matthew Schembri, semma kif lil Sofia kien jismaħ qisu kien ħuħ. Dan intqal mill-pulizija li taw it-testimonjanza tagħhom fl-ewwel jum ta' din il-kumpilazzjoni bl-ewwel xut tal-ġurnata jkun il-kuntistabli Darren Farrugia, li spjega kif malli wasal fil-post dakinhar ta' traċedja sab bini mġarraf u tkissir ma' kullimkien. Kenneth Kassar, sit ta' bini li jinsab fiż-żona, kien irrapporta li sema' ħoss qawwi u ra l-kollass fuq is-CCTV tiegħu. Preżenti kien hemm ukoll is-sidien Matthew Schembri u Kerdbu Ħaġar, kontrattur barrani u l-perit Adriana Zammit, li kienet taħt xogg kbir. Aktar tard waslu l-uffiċjali tal-OHSA. Dakinhar meta krolla l-bini f'Kordin kien hemm 6 persuni fuq ġewwa. 4 ġew salvati iżda Jean Paul Sofia baqa' ma ħaritx. Intqal ukoll kif Sofia seta' jiġi lokalizzat minħabba l-fatt li kellu fuqu it-telefon ċellulari. L-istess xehed l-ispettur Anthony Magri illi qal li x'jiem wasal fil-post innota krejn bil-pompa, ready mix u trak żgħir. Qal ukoll il-perit telqet minħabba x-xokk li kellha filwaqt li kien infurmat li Sofia seta' kien għadu taħt it-terrapin. Il-katavru ta' Jean Paul Sofia kien instab l-għada, ftit wara s-satejn ta' filgħodu, u ġie ċertifikat mejjed mit-tabib tal-emerġenza Michael Spiteri. Xed ukoll wieħed mill-iżviluppaturi Matthew Schembri li fl-awla der emozzjonat ħafna u stqar li Sofia kien qisu ħuħ filwaqt li spjega li kien f'kuntatt miegħu biex jibatlu r-ritratti u jaġġornah dwar ix-xogħlijiet f'dan is-sit partikolari. Il-każ issa ġie differit għad 19 ta' Settembru. Intant il-ħamis mistennina ta' bidu għall-inkjesta pubblika dwar il-każ ta' Sofia. Inkjesta li qed issir wara l-isforz kbir li għamlet il-familja u l-pressjoni min-naħa tal-Partit Nazzjonalista sabiex toħroġ il-verità kollha u l-pajjiż ikun jaf jekk kienx hemm nuqqasijiet min-naħa tal-istituzzjonijiet jew awtoritajiet kompetenti.